Lura Pilsin in-nisa spiċċajna it-tieni parti tal-programm naraw il-music video tagħkom Flowers and Cash. X'issa ħin. Isma' dawn ukoll anzjani fil-mużika. Fil-mużika. Jew kellha kelma veterani. Veterani, kaħjari, iktar buli. Ħanignoraw dik in-naħa tal-isma. Nitkellmu miegħek biss. Allura kif iżommu l-anzjani tal-bibra? Isma', Ivan, tafx konna qegħdin ngħidu vera ta' ek meta bdejtu tkantaw fil-bidu vera music video tajjeb ukoll, imma meta tisimgħek tkanta live hekk. Inna nafuh dak il-leħen u dil-mużika għal daw is-snin kollha and you it's still up there. Vera qed nieħdu gost nagħmluha. Qed nieħdu gost nagħmluha. Ma mhux faċli l-anzjanità tagħna, speċjalment sakemm tellajt il-majk u hekk, weċċalor, test. Il-mużika żommok dasek. Iva, Iva, ħafna. Il-mużika żommok hekk ġurnat, bħala stil ta' Isma, jiena minix Melvin iktar minni, minix kif tgħid attiv ħafna fiżikli għalkemm imur nimxi u jien nagħmilhom insection, ġifieri meta jasal il-ħin. Nisa jgħidlek li ma jimxi. Meta jasal iż-żmien nagħmelhom bad 3 xhur sakemm nerġa' ftieq dejjem hekk. Għax iżda dan te fajbus il-fliexkun ma jrid jaf xejn żjedda. Moħħu fil-fliexkun issa. Ibus il-fliexkun dak l-eżerċizzju tiegħu. Xkun qed ibusi. Ħalli nfehmu jilhom, in-nies il-kampanja nistgħu nfehmu jilhom. Qed jarawh tamma ġifieri għal minn. Dak il-reklam qed jgħid kemm business differenti u nies fil-jenna f'ċelebritajiet u affarijiet u nies li huma fil-mużika, il-fliexkun tal-Coke. Ġifieri. Eżatt. Elvis, Marilyn Monroe, bad f'kull pajjiż li hemm il-Coke, pereżempju naf il-Bulgarija, għażu żewġ personalitajiet mill-Bulgarija u l-Coke qed jgħid li inta wkoll fil-kont preferi bus il-Marilyn. Imma xorta m'għandekx tħossok privileġġjat li bħalma Marilyn il-fliexkun biss il-Marilyn issa biss li. Iva, il-Coke m'għandux gender. Allora, insomma, konna qed ngħidu kemm inti kemm tagħmel eżerċizzju żommru hekk attiv. Nagħmlu infejs, veri kif narani ngħid uj. Alright, blajna bizzejiet, allora nagħmel 3 xhur. Pereżempju, issa bħalissa bdejt innaqqas, issa nagħmel xarej mixi sow. Imma le, ħabbal-bikini. li toħorġu diski u hekk u tridu tidru bil-fors li tiżommru. Onestament, ma tantx aħna noqogħdu ngħidu tax nidru jew mhux nidru. Onestament, bejn music u show hemm differenza. Aħna maħniex nies tax-show. Aħna n-nies iżjed tal-mużika. Xorta kbira, mitlu, b'xarek il-gerfexina. Aħna ma nizzaq minn Konnu li fuq il-Facebook, dak koll inti kien toħdu l-ġimgħa rajta. Ħatlieta. Kemm hobbu l-Halloween. Għaxina tqasam ma' xi ħadd. xi ħaġa speċjali għalija, ġifieri kienu. Però l-mużika trid iżommok attiv ukoll, ġifieri inti ħafna ma jafux illi il-kant concert huwa daqs sija ġim. Fjek inti ta' sija skanta. Minada ħaridu il-konċert. L-intensity, il-projection. Isma' aħna meta nagħmlu. Jien issa bdejt inkanta wkoll. Il-kant iktar ħajn. Isma' aħna meta nagħmlu performance vera Charlotte vera Klera jgħidilhom ukoll naħlu l-enerġija vera. U tirqa' tagħmel ġimgħa rehearsals sforz. Però bil-kontra tek issa ħanaqli bil-mistoqsija bil-kontra. Il-fatt li jilna ħafna li simaw il-winter mużika ntaw. Issa kemmi challenging iktar l-mużika ta'kom tibqa' ħajja, jiġifieri daqs kemm kontu hit ħafna snilu għadkom hit u nemmen jiġifieri li għadkom pik. Issa dik kif iżomma? Kif iżomm dik il-favori? Mhux fuq, vera ma nasbux. Vera? Pereżempju dal-album ħal ħajja tiegħu. Is-songs morna x'imkien flimkien għamilna ġimagħtejn ngħixu hemm. Is-songs dejna, għalfejn ikun hemm timbru. Konzera jużalek hemm timbru, Mal-ġelli. Chemistry hemm ċertu timbru. Mal-bellis, imma mbagħad ħafna nies min jaf il-winter mood sow ikun semma l-komplement tal-albums. Ħafna min nies jafu biss is-songs li jisimgħu fuq ir-radio li huma songs pjuttost kummerċjali, imma meta jisimgħu albums ħieħ joħdu. Hemm songs li m'għandhom x'jaqsmu xejn. Nimmaġina li tiġi awtomatika x'jekk intom konvinti u qed tieħdu pjaċir ta' tagħmluha.
Tajdu isma, di automatika ġejja l-biċċa, ma nasibx li qoddu tinkwetaw tajdu isma, min jafux ħajn toġob Assolutament, jew Ikun hemm dawk li tneħħi, ikun hemm dawk li żomma, right? Ma tagħmilx 11 songs biex tagħmel 11 songs ġol album tagħmel iktar. Mbagħad tneħħi minnhom jiġifieri. Daqt ħan nisimgħu waħda mid-diski favoriti tiegħi, ġifieri ħanalqu l-programm biha, imma qed nirrealizza li qasadna xejn fuq Flower and Cash. Mela, Flowers and Cash dak video magħmul ma' kollega tagħna fil-fatt fil-mużika kolli huwa kantant ta' Red Electric li huma band ċelebrità u veru fans tagħhom aħna ġifieri dak it-tip. U Matt jagħmel ukoll il-videos. U Peter li huwa kitarista wkoll għandu studio, allura qed jagħtu way ġdida dak li jkun irid jirrikordi xi ħaġa, irid jagħmel video, jista' jagħmel kollox fl-istess post. U ħdimna peress hu mużiċist, jifmek mill-ewwel iżjed. M'għandekx għalfejn toqgħod tgħidu ċertu affarijiet, ridna nagħmlu video dak f'ġimgħatej. Għadni nisma' għandna bżonn video malaj. U l-kunċett? Għax il-kunċett għalli isma' ħan isma' d-diska, jisma' d-diska u għalli għandi dil-idea hekk u hekk. Iva, kikun żied hekk, all right. Ħallejna pratikament fidu, ħafna minnu fidu ħallejna. Vera tajjeb. Nixtieq l-aħħar mistoqsija nagħmilha link mal-programm ta' 60 jew meta trid tiraw x'tarakom tagħmlu. Jiena nkun għandi probabbli nkun għandi fuq il-park. Jiena laqas biss naħseb. Għal 60. Għad fadal. Ġibba skuża jgħidilha x'fadal ħafna. Jaqgħu inti li żar wieħed minna kollha u lew. Le minix ta' Diju naħseb li żar taħdejja. Jiena ngħid kemm għandi żmien ta' qudiem kemm? 45. Alla jbirek ma jidirhomx ta' prosi, ma tidirhomx. Xela fuq ċekka għandek 44. Għandek 46, għandek 60, 68. Lili ovvjament ħajtuni 80, ħajpattili. Mela, jiena ħanħallikom tiħdu postkom ħanisimgħu l-aħħar silta minn għandkom Everlasting, qabel xejn ħanirringrazzjaw ukoll l-sponsors tagħna u nitlu lura biex nagħlqu l-programm flimkien. Nixtiequ nirringrazzjaw lil Mattea Camilleri għal make-up bi prodotti The Makeup Factory, Beauty Team għal HD Brows, Healing Salon għal Eyelash Extensions Flirties, Joyco għal prodotti tax-xar u għaddiera holistika tagħna lil Chic Med Aesthetic Clinics, Livingwell Health Club, Pippa Toledo għad-diżin tas-set, lil Paul Target għal kostruzzjoni, The Sevens Household Goods għat-tapit u lil Impressions Digital Offset Printers għal wallpaper. Kif ukoll lil Hilton Malta, Diet Coke, Britannia Tours u Farsons Group. Grazzi kbira lil Charlotte tal-li kont magħna l-programm tal-lum. Hekk kellek kontribut xira ħassejt għal dal-programm għax qed taħdem f'dal-qasam. Allura Passjonata ħafna. vera, passjonata. Naħseb dik hija xi ħaġa importanti fil-ħajja. Int taf